Il-lukandi u l-kumplament tas-settur turistiku f'pajjiżna se jkunu qed igawdu minn programm ta' ċertifikazzjoni ieħor mis-sit internazzjonali Forbes. Ħabbar dan il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo waqt forum dwar is-settur tal-ospitalità f'Malta fejn spjega kif din id-darba dan il-programm se jiffoka fuq l-aspett sostenibbli u ambjentali. Wara li fix-xhur li għaddew ħdimna flimkien ma' Forbes sabiex konna qegħdin niċċertifikaw il-kwalità u l-iġjene fejn tidħol il-lukandi s-settur tal-akkomodazzjoni. Issa qegħdin naraw li flimkien ma' din id-ditta rinomata internazzjonali nestendu programm ta' ċertifikazzjoni għall-lukandi u s-settur tal-akkomodazzjoni sabiex bekk nagħtu iktar enfasi fuq l-aspett sostenibbli u dak ambjentali. Il-Ministru Bartolo nnota wkoll kif dan kollu jimxi jitfit mal-ħidma tal-Gvern Malti sabiex ikompli jinvesti f'dan il-qasam tant importanti u fuq kollox jara li t-turist li jiġi f'pajjiżna jieħu esperjenza ta' kwalità. Minkejja s-suċċessi li qegħdin niksbu bħala pajjiż, irridu nkomplu naħdmu iktar, irridu ninvestu iktar fil-kwalità. U għalhekk dawn il-brands internazzjonali ser jgħinu sabiex nattiraw turist ta' kwalità ogħla illi wara kollox meta jiġi f'pajjiżna ħajkun qed jistenna value for money għal dak li qed iħallas u għalhekk dan kollu ser jgħin lil kulħadd sabiex nollu il-livell tal-prodott turistiku tagħna għal kull min iżur lil pajjiżna. L-aħħar ċifri uffiċjali juru li fl-ewwel kwart tas-sena waslu f'pajjiżna kważi 443,000 turist, żieda ta' 4.1% meta mqabbel mal-2017. Dan fil-waqt li l-ispiża totali tat-turisti f'pajjiżna f'dan il-perjodu qabeż 312 miljun euro, żieda ta' 14.7% fuq l-2017.